Il-mistinti għaj, l-attur Fabian Sherry De Carlo. Ma Fabian sejrin nitkellmu dwar il-karattru tant maħbub li interpreta Gaudenz Bilocca. Ser tiqpaw impressjonati meta ħassiru tafu kemm il-sena ilu li twieled dan il-karattru, għandi kurzita dwar il-karozza li kien isuq. U għal Fabian għandu sorpriża ħelwa għandi fil-matti għaw li ħajħodna l-ura madwar 30 sena. Għalhekk iqpaw hemmhekk hemm ukoll waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura jibda prime time. Greek yogurt. Is-sena ta' tajba nilqakom għal prime time illum il-ġimgħa 7 Ġunju kif tafu tajjeb festa pubblika ovvjament bħallum nikkommemoraw ir-rewwixta li kienet seħħet eżattament 100 sena ilu fl-1919. Il-lejla hekk għal dan il-long weekend il-mistieden tiegħi huwa l-attur Fabian Sherry De Carlo. Sellimlek, Fabian. Sellimlek. Kif hekk? Mhux ħażin, mhux ħażin. Sena tat-tajba. Tant ieħor. Tista' takkomoda ruħek ħalla hekk ma' Nelly, Nelly Fabian. Nelly, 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 Nelly dik. Ja, diżi mamela. Żgurha taqbel miegħi li kieku kull weekend. Bħal dal weekend hekk long weekend. Kieku tajjeb. Għaxxejja ti mista' tkun spissa li. Weekend tliet ijiem saħjar milli jumejux. Nibdew nagħmluha weekend ikun tliet ijiem flok jumej. Daqshekk niddeċiedux. Fejban bżonn irreġistra, kies hemm ukun jom? Fabian Sherry De Carlo. Sherry De Carlo. Data ta' twelid? 29/10/1969. Iġifieri, erba' xhur oħra, il-birthday. 50. 50. Eżatt. Fejn inti wieled, Fabian? San Ġiljan. San Ġiljan. Residenti? Iswater. Iswater. Professjoni? STO, Senior Technical Officer Mal-Veli. Senior Technical Officer. Fabian. Meta bdejt nagħmel naqra riċerka dwarek u nsaqsi lehom u nsaqsi lawa xi noqgħod nistaqsi naqra qabel ma jiġu l-mistednejn u ħalli nkun naf x'għan ngħidulhom. Irrakkuntaw li l-mistaġbin kemm kont kwiet meta kont żgħir. Ejju, veru. Veru, kont kwiet. Ħafna kont kwiet. Kont mistiw hekk. Ħafna. Per eżempju, l-iskola kont noqgħod lura ħafna, ma tantx kont nolli idejja, per eżempju. Imma ġifieri eżempju produzzjoni teatrali u hekk meta kont tfal ma kontx tagħmel. Niftakar darba kont għadni fil-primarja fil-year 6 u ma kontx nieħu sehem f'dawn l-affarijiet jiena. U s-soru dittażel tliet rejiet saw tal-peġint tal-miliet. U niftakar qalet, konna fis-sala, qalet jonqosni re ieħor. U jien ollejt subajja. Kif ollejt subajja, ħadd fitni mal-ewwel. Jekk qatt ma kellna l-idea għażlu. U dik naħseb l-ewwel produzzjoni tal-iskola teatrali li kont ħadd sem jiena. Dik l-spark li xalet in-niċċa. Jista' jkun iva. Fejbien, fil-primarja u fis-sekundarja kienu għamlu jekk ċajta bil-ġurat. Fis-sekondarja. X'għamlu lek? Kienet ix-xita u taf inti konna l-ġaketta tax-xita bil-ħud hemm u kien hemm persuna tefa' li ġurat fil-ħud. U speċi meta mort nilbes il-ħud tard dal-ġurat u ħatqata insomma. U llum għadhom dejhuk hekk il-ġurat. Le, le, ma dak iż-żmien iva kont qajt niprendihom daqsxejn il-ġurati. Ma sa le mhux daqshekk. Jiġifieri ma minn dak it-tip li ma tipprendihomx daqshekk li kieku tmur l-Asja u jkun hemm wieħed imsajjar tieklu. Le, le, le. Hekk le m'għandekx ċans. Nippreferi nibqa' bil-ġu. Bil-ġu milli tikol ġurat. Fejbien, qalibt naqra l-arkiv jiena u sibt fil-matt tiegħek li ħajħodna lura madwar naħseb xi 30 sena jien. Ħa naraw. Illaħu. Ma tkun it-tort tiegħek? Allura xi tiżen ngħidlek li t-tort tiegħek? Darb'oħra meta niftemmu li ftemmu qudiem xi ħadd. Biex m'hekk inkun nafu ta' minn it-tort. Mela inti minn tiżgura li t-tort tiegħi? Li kont żgura wara kien għan intaqgħu hawnhekk biex noħorġu. Jekk jien daqshekk żgur għalfejn trid darb'oħra niftemmu qudiem xi ħadd. Naħseb li qed ħawad norma. Jien? Tinħawad? Jew forsi rġejt minix nifmekien. Le, l-istim ftit, għax saħan nitfixkil. Bħal ma tfixkil fil-post ta' fejn kien nintaqgħu. Le, Albert, tgħid li xek. Kollox sew, ma ngħidlek xejn iżjed għażiża tiegħi. Fejb, kemm kellek żmien? Xi 27 sena. 27 sena? Ġek 25, 27. Ipokriti fid-disajnijiet kien kemm xejn kontroversjali. Iva, ma għax kien jisu l-ewwel soap opera. U hekk speċi u kien jaraw
kważi kulħadd kien jara. Isma, jien niftakarna l-iskola li ġieli kienu jiġu teachers kienu jgħidulna biex ma narawx. Iju, ġifier kien daqshekk kontroversjali għal dak. Forsi għax kien hemm ħafna daqsxejn taħwita f'kif it-tip ta' Dallas allura. Relazzjonijiet madak wara taħwita. Illum saru xi ħaġa. Ħadd ħallat u jaqsam. Isma' fejn dik kienet l-ewwel produzzjoni televiżiva kbira tiegħek jew kellek. Iju, dik l-ewwel televiżjoni waħda mill-kbar li kelli. Kelli affarijiet żgħar imma kienu tal-one-off snajlin, ma dik kienet waħda mill- ħadet il-konfidenza dik il-kelb. Tal-lejk għal jasab l-amur id-dar kemm ħajdur miegħi il-kelb tiegħi. Żgur. Nistgħu nlaqgħuhom tax daqsu fih, tiegħi. U tinduna għax nibda' bad nitkellem fuq rajtahom mill-ewwel ħares għax inkun qiegħed ngħid fuqha. Fejbien, mal-familja għandek tradizzjoni ta' kull nhar ta' ħadd. Ejja, li nieħu ritratt kull nhar ta' ħadd it-tfal. Mux l-ewwel darba li għattam. U kemm għandhom żmien it-tfal iġifieri? It-tifla għal 19-il sena. Jiġifieri b'kollox issa, kemm għandek ritratti bejn wieħed u ieħor? It-tifla għandha 997. Jiġifieri tliet ġimgħat oħra nagħlaq l-elf ritratt. L-elf ritratt. Wow. U dejjem toħodhom fl-istess. U fl-istess post x'tagħmel kif toħodhom? Le, kważi nieħodhom kważi vera fl-istess post għax għandi post id-dar impoġġi jisu patruna żgħira jpoġġu hemm noħdilhom ir-ritratt hemmhekk. Imma meta ma jkunux id-dar, ġifieri jew inkunu forsi għawda xi msifrin, hemm noħodhom fil-post fejn inkun. U ġieli nċerta l-itfal ma kinux qegħdin flimkien f'ħadd partikolari. Ejja. U x'tagħmlu mbagħad? Għaxina noħdilhom barra li noħdilhom wieħed kull wieħed separati, noħdilhom wieħed flimkien. Issa, is-separati mhix problema għax kull imsifra t-tifla toħod li ritratt bil-mobile tibatul li email dak il-ħin stess hekk jista' jkun fimt għax minn filgħodu nibda ndejjaqa. Ħalli tal-taħħa mit-to-do list. Eżatt, ħalli mbagħad jekk ma tkunx libsa sew pereżempju filgħodu ma tkunx libsa sew. Mbagħad tkun ħadd oħra x'faxija narġa' nieħdu, imma filgħodu nkun irid nieħdu biex ikollok. Biex serraħ rasek. Mistrieħ. Mbagħad tar-ritratt flimkien, pereżempju kienet imsifra t-tifla tibgħat li r-ritratt li kun inħadet, niftħu fuq il-kompjuter u t-tifel nitfgħu mal-kompjuter u noħdilhom flimkien. Mal-kompjuter. Mal-kompjuter. Għax ikun l-istess ritratt li ħadet ta' dik il-ġurnata bagħad ituli u persi ma tkunx preżenti għax. U t-tifel joqgħod mal-kompjuter. U t-tifel joqgħod mal-kompjuter. Isma' fejn semmejn iktar kmieni li ħadha 50 ftit xhur oħra. Ta' 40 ġibt il-kelb. Ta' 50 xaġġi. Naħseb jew xi ġadina. Żejra jew kbira. Żejra. Biex nibqgħu fuq l-istess tip per se nitkellem żgħir terbajt. Isma, ta' tinvestix fiż-żgħir għax inti tal-esperjenza miż-żgħir ukoll, iż-żgħir kultant ta' uġeħ ta' ras. Għax mistaġbin kemm hum qareb il-kelb tiegħek. Storbjus għara x'jagħmel meta ddoq il-qampina. Ejju. Hawnhekk qegħdin narah fil-berde. Kemm beda jiċċelebraw. Ma nafx tessa. Isma, jien għalla folja għal-berdej forsi ilu li għadda. Fittixtu da r-ritrat. Iju, għaxu bat għabbat nil-kurzita ma ta' rakkuntajt li fuq. Grazzi għal Royal Canin, għanna regal, għal Sky. Thank you. Li issa zgur l-ħajre bħekna appunti mux ħazim miaw. Pet food, ovvijament, kull kelb u kull għattu zuħobbu jieklu. U għanna grazzi għal Royal Canin, għanna pet food għal Sky. Fejb, wieħed mill-iktar karattri tiegħek maħbubin u għal-gawdens bil-okka. Kemm ilu li twilet? Minn 97, 22 sena ilu. 22 sena ilu. Kont kelli parti żgħira fuq il-palk ta' avukat u interpretajtu b'dak il-mod. Intogħob kellimt il-Fredrik Kamilleri il-bistlu u għatlu nixtiequ niżviluppawh. Il-ftit li kelli rajtu ntogħob. Għatlu niżviluppawh. Għall-iva konna minnihom radio hawnhekk fuq dal-istazzjon Peppina u Gawdenz. Konna minna minn li għaxi 13 episodju fuq ir-radio. Minn hemm morna fuq il-palk u mbagħad mill-palk kamminnih television. U nista' ngħidu television u mbagħad sploda. Sploda, ux. Jien għandu kurzeta kbira dwar il-karozza ta' Gawdenz. L-ewwel darba li soqta. Prattikajt joqbad tiffilmja mill-ewwel biha. Tal-bidunet ma kienx tiegħi il-karozza. Konna stifni wieħed ma nagħtu wieħed miż-żejtun. Konna niffilmjaw biha. Imbagħad fit-tieni sensi la kont xtrajt il-karozza 500 u bqajna nużaw dejjem. Hawnhekk qegħdin naraw. Dak kien l-ewwel episodju meta kont sejjer l-università. Eżatt, din hija tiegħek jiġifieri jew li kont tiegħek. Dik li konna nużaw fis-set l-ewwel darba. Tiegħi fit-tieni sensiela mbagħad. U x'għamilt? Sprejjajta ħamra. Kif tgħallimt is-suqa skomda nassum biex. Skomda ma suqa bħall-oħrajn kollha, fim ġifieri
veru għandi fobja kbira li edha ġol garaċ ma tanċ insu. Mux ma tanċ, ma nsuqiex. Ara, n-nisli għarom fit-triq bija. Ma tkun xa t-film, ja. Dikki il-fobja li għatni. Forse nibza li taqafli. Għasli, meta tkun għed t-film, għandek naqra skuza, ma tkun xa t-film, ja. Pero vera karozza, kellu għafna. Fim ġiri meta... Parking mux problema. Nuhroġa dawra, ndur dawra bija ek. Bal blokka, ta' ġiri naġun daħħalur biex najt soqta jizni. Eko juħat jibdej ħares. Bix ek, ovvijament, kol ħat jarafaw. Fejbi, f'Marzu li għattak l-kom laħħar produzzjoni teatrali, u t-tifel kim miegħek fuq il-park, le? Iwa, anka t-tifla. Kif marru ek? Xie kommentaw? Kellon parti, ħelwa, zaħira, tibda trawi mon bil-moti l-motu. Ej, jihdu gost, najdu ek, jihdu gost ħafna. Isma, għal-produzzjoni teatrali li jmess, rridu nistennaw s-sena d-dihla? Ija, għal-marzu ta' s-sena d-dihla. Għal-marzu ta' s-sena d-dihla, tajb, mela s-san għawdu s-sajf, unbat. Unbat, ġanna xaġa f-muħna s-sena għamlu, taġ viri kun interesanti, ħafna xaġa oriġinali unkol. Grazie fejk bint tal ġejt t-tilta għamija. Grazie, jgħak għan għoddok il-kelba. Le, ma t-istax dik, ma t-istax toħda, ġled kbir konnek toħda. Mela nġib il-tijaj, għalli konna l-papis. Tajjeb, tajjeb, nistaw, nistaw. Fejbi, għandif titri għalli zaħra għalik, fil-fat grazzi għalli unisut, għalik għanna numru ta' prodotti li zgur sa' jirsibom utli fil-ħajja ta' kull-jum tijak, jekk iżommom fil-karozza waqt li tkun qed issuq, waħda kultant sabiex tkompli l-konverzazzjoni tijak zgur li tagħmel. Ġejt Kolios Greek Yogurt, għalik Hercules High Protein Snack li zgur tajjeb sabiex tużaħ fil-ħajja ta' kull-jum tijak. Kif ukoll Costa Coffee għalik għandna coffee break li tista' tużaħ jew mal-familja, tmur mat-tfal, tirrilassja jew kellha tista' tagħżel li tagħmel xi business meeting jew xi production meeting għall-produzzjoni li jmiss. Ha nibdew nippreparaw bil-kwiet. Ġilja minn hemmhekk. Għalhekk nibdew nippreparaw bil li jmiss ħajkun fuqna tajjeb ta' prime time. Grazzi ħafna u l-komplament tas-serata. Tajba. Lilkom it-telespettaturi ħanidirkom sabiex tiqgħu hemmhekk għax minn hawn ftit ieħor l-aħħar ċans tagħkom sabiex tilagħbu kontra 30 sekonda bil-maqlub. X'ser jiġri ser jintrebaħ il-jackpot dil-ġimgħa jew il-ġimgħa d-dieħla sejri nirtuħ għal-ġimgħa d-dieħla. Ejja nara, fa' hemmhekk.